Kif intom? Jien jisimni Kloper. Kont preżenti dakinhar li Ġesu twilet fl-art ta' Betlem. Kien lejl veru speċjali, imma dik il-lejla kienet biss il-bidu ta' avventura sħiħa miegħu. Ara, ħanrakkuntalkom ftit dawn l-avventuri flimkien. Tlaqna. Meta mbagħad l-anġli ħallew lir-raja u telgħu is-sema, ir-raja bdew jgħidu lil xulxin: ejjew immorru Betlem ħanaraw x'ġara kif qalilna l-mulej. Dawn marru mela jaġlu u sabu lil Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Marija għedet lil Ġesu ġewwa l-maxtura u aħna l-annimali konna qegħdin nistrieħu ħdejhom. Konna vera kwiti u kien hemm xi wħud minna li anke ħadu nasa ħelwa. Imma f'daqqa waħda daħlu 3 raja b'nifisom maqtuħ. Rajna l-anġli, għallulna ħabar tas-sew sabiħa, Kristu l-mulej twilet hawnhekk u ġejna narawh. Hekk kif ir-raja raw li tarbija Ġesu, niżlu arkubtejhom. Huma kienu l-ewwel nies li ġew u taw qima lil Ġesu. Imma ma kienux weħidhom, kien hemm ħafna oħrajn. Ġuseppi u Marija ħadu lil Ġesu fit-Tempju ta' Ġerusalemm biex hemmhekk jippreżentawh lill-Alla. Iżda waqt li kienu sejrin lura, Ġuseppi u Marija bdew jitkellmu bejniethom dwar dak li ġara. Rajd Ġuseppi, Alla kien wiegħed lil xmuni li ma kienx se jmut sakemm jara lis-Salvatur. Ġuseppi tbissem. Huwa birek lil Ġesu u sejjaħlu bħala s-Salvatur. Imbagħad ġiet il-mara xwejħa Anna u qalet li Ġesu kien dak ir-raġel li ħafna nies kienu qegħdin jistennew. Widnejja għamu dritti. Indunajt illi kont qed inġor tarbija vera prezzjuża. Lejla waħda kont qed niekol ftit ħaxix fil-wied ta' ħdejn id-dar tagħna. Barra beda jidlam u d-djar bdew jixelu minn ġewwa b'xi mużbieħ żgħir jew xi xema. Imma fis-sema kien hemm stilla ikbar mill-oħrajn. Kienet waqfet fuq id-dar ta' Ġuseppi u Marija. Fil-bogħod bdejt nisma' l-passi. Annimali strambi kienu donnom resqin u bdejt nisma' wkoll niepel żgħar idoqq. Il-kewba smajt leħen mhux tas-soltu jgħid: ara, waqfet eżattament hawnhekk. Grupp ta' nies barranin resqu lejn id-dar tagħna. Kien hemm numru ta' ġimla li niżlu arkubtejhom u minn fuqhom niżlu 3 irġiel libsin veru sabiħ u wieħed minnhom ħabbat fuq il-bieb tad-dar tagħna. Ġuseppi fetaħ il-bieb u hekk kif ra lill-vjaġġaturi misterjużi staqsihom: nista' ngħinkom f'xi ħaġa? Il-vjaġġatur baxxa rasu. Il-lejl it-tajjeb, qallu. Aħna maġi, assisin mill-Orjent. Ipponta subaħ lejn il-kewba. Ġejna mmexxijin sa hawnhekk minn Alla permezz ta' dik il-kewba. Kellna vjaġġ twil u jibes ħafna biex inkunu nistgħu nqimu ir-re li twilet. Sħabu l-maġi wkoll baxxew rashom. Nistgħu nżuru lil dan ir-re? Staqsewh. Ġuseppi fetaħ il-bieb beraħ u stedinhom jidħlu ġewwa. Jien
ittawwalt mit-tieqa tal-kamra ta' ġewwa. Il-maġi ħarsu lejn Ġesu, baqgħu mistaġba u tbissmu. Wieħed minnhom resaq bil-mod lejh u qiegħed quddiem it-tarbija vażun ta' deheb sabiħ. Jien ġibtlek l-inċens, inċens ħelu għar-rel ġdid. U jien ġibt il-mirra, qallu t-tieni wieħed, fwieħa prezzjuża għar-rel ġdid. U jien ġibt id-deheb l-issa it-tielet wieħed, rigal prezzjuż għar-rel ġdid. Imbagħad niżlu wiċċhom mal-art qudiemu u bdew jaduraw lit-tarbija Ġesu. Hekk kif qamu biex jitilqu, l-itwal wieħed minnhom dar fuq Giuseppi. Aħna morna fil-palazz ta' Erodi ġewwa Ġerusalem u qalilna biex intarfulu fejn insibu lir-re tal-Lut. Imbagħad l-ixjeħ wieħed minnhom qal: aħna ħsibna li se nsibu lill-Iżrael kollu jiċċelebra t-twelid ta' dan ir-re. Konna ftit sorpriżi li ħadd ma kien jaf bih. Erodi talabna biex ngħidulu fejn insibu lit-tarbija biex jiġi u wkoll ħalli jadurah, qal it-tielet wieħed. Giuseppi iżda urihom post fejn joqogħdu ħdejn id-dar. Huwa pjaċir tagħna li toqogħdu hawnhekk qalilhom. Jekk joġobkom, strieħu għal-lejl magħna. Il-qaddejja tal-maġi tellaw it-tinet u raqdu l-koll fihom għal dik il-lejl. L-ġmla ukoll raqdu u jien marret għajni bija wkoll. Iżda f'nofs tal-lejl stembaħt. It-tlet orrief kienu barra mit-tienet jitkellmu bejnietom minn taħt l-lisien. Jien kelli ħolma stramba, qal wieħed minnhom. Issimgħu minni u m'għandniex immorru għand Erodi biex ngħidulu li sibna lit-tarbija. Hemm bżonn li mmorru lura lejn id-dar minn triq oħra. Taf li anke jien ukoll kelli l-istess ħolma, qallu sieħbu. Mela hemm bżonn li nitilqu malajr, Isa, qajmu malajr lill-qaddejja. L-ġmla ma tantx ħadu pjaċir li tajrulhom dik in-nasa ħelwa. Il-qaddejja qabbewhom bl-affarijiet, rikbu fuqhom il-maġi u qabdu triqthom lura. F'dik il-ħemda tal-lejla bdew jinstemaw mexjin bil-mod il-karuvana tal-maġi. Hekk kif kont semmit rasi biex nerġa' nistrieħ, nisma' minn ġewwa lil Giuseppi. Isa Marija, huma x'għandna bżonn li nitilqu minn hawnhekk. Marija refet lil Ġesu. Imma għadu nofs il-lejl, Giuseppi. Kelli ħolma Marija. Anġlu tal-mulej qalli biex jien, int u t-tarbija naħarbu lejn l-Eġittu. Erodi qed ifittex lil Ġesu biex jeħles minnu. Hemm bżonn li nitilqu minn Betlem minnu fih. Ngħidilkom il-verità nħsat, għax Ġesu kien qiegħed f'periklu kbir. Marija u Ġesu rikbu fuq dari u Giuseppi beda jmexxina matul it-triq. Issa konna aħna li qed nivvjaġġaw matul il-lejl. Għad-dawl tal-qamar, il-ġebel beda joħloq dellijiet twal u skuri. Bdejt nisma' fil-bogħod iż-żwiemel ta' Erodi ifittxu lil Ġesu. Giuseppi b'nifsu maqtuħ beda jħaffef il-pass u Marija bdiet tħares lejn Ġesu u titlob fis-skiet. Il-mulej ħarisna, talbet Marija. Erodi ma jistax ifixkel il-pjanijiet ta' Alla. Filgħodu
Waqafna ħdejn ix-xija ta' ilma, xrobna l-ilma fresk u kielt ftit ħaxix aħdar u jqarmeċ. Giuseppi firex li żar mal-art u flimkien ma' Marija u Ġesu ħadu xi ħaġa tal-ikel u straħu. Ġesu kien jidher li kien bil-għaqal u fil-waqt li qabbat idejn ommu, Marija staqsiet lil Giuseppi: kemm fadlilna biex naslu l-Eġittu? Ftit jiem oħra, weġiba. Marija melset ras Ġesu: ftit jiem oħra u nkunu kwieti ġewwa l-Eġittu. Giuseppi ta' ftit ħobs lil Marija. Ma nafux eżatt fejn se nispiċċaw, imma Alla huwa dak li qed imexxina. Donna kienet se tkun avventura interessanti. Fl-aħħar wasalna fl-art sħuna tal-Eġittu. Kien hemm numru kbir ta' karrettuni ta' bejjija tal-frott u ħaxix. Kien hemm riħa ta' ħwawar u ta' kannella, statwi ta' annimali li qatt ma rajt bħalhom qabel, u fuq kollox, iġmla iktar iġmla u ħafna iktar iġmla. In-nies ta' dan il-pajjiż bdew jitkellmu b'lingwa stramba, imma Giuseppi malajr sab wieħed raġel li seta' jifhmu. Għandna bżonn post fejn noqogħdu, qallu Giuseppi. Malajr ir-raġel talabna li mmorru warajh, dar il-kantuniera u rina dar żgħira fejn nistgħu noqogħdu. Sakemm sejħilna lura Alla, din se tkun id-dar il-ġdida tagħna. Għodwa waħda, Marija ġiet lura d-dar minn ħdejn il-bir. Giuseppi ħareġ il-qaħħa fil-bieb bid bissima kbira minn widna sa widna. Marija, kelli ħolma oħra, der li Anġlu tal-mulej. X'qallek? Staqsietu Marija. Ir-re Erodi miet, għalhekk Marija nistgħu nerġgħu immorru lura lejn id-dar. Marija telqet il-barmil tal-ilma u għanqet lil Giuseppi. Nistgħu immorru lura lejn id-dar, ikun imbierek Alla. Meta wasalna lura Iżrael, Giuseppi sema li t-tifel ta' Erodi, Arkilaus, kien qed imexxiju. Għalhekk minflok morna Betlem, tlajna lejn Nażaret u għalhekk kellna nagħmlu vjaġġ itwal. Fl-aħħar wasalna d-dar. Ġesu huwa iben Alla, ir-re fuq is-slaten kollha u s-Salvatur tad-dinja. Ħafna nies raw kemm kien speċjali Ġesu. Kien hemm xmuni, kien hemm manna, ir-raja u l-maġi. Jien ukoll sirt naf kemm Ġesu huwa vera speċjali. U issa int sirt taf kemm hu speċjali wkoll.